Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Castillo ma jafx kemm huma l-prezzijiet tal-fuels f'pajjiżna demm meta ġie mistoqsi speċifikament minn One News waqt konferenza l-aħbarijiet imsejħa mill-Partit Nazzjonalista nnifsu b'mod speċifiku biex jattakka s-settur tal-enerġija lokali, iżda meta iffaċċjat bil-mistoqsija partikolari biex jgħidilna kemm jiswa litru petrol u litru diesel f'pajjiżna, Castillo li hu il-kelliem ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-oqsma tax-xogħol il-marittimu u l-avjazzjoni inqabad li ma kienx jaf dan anke tali prezzijiet f'pajjiżna ilhom iffissati mill-Gvern sa mill-2020 bil-petrol euro u 34 ċenteżmu kull litru u d-diesel euro 21 ċenteżmu li wkoll huma l-orħos fost is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea. Wis inqas kien jaf kemm huma l-prezzijiet tal-istess żewġ fuels fil-bqija taż-żona euro. Soqsija l-Onorevoli Castillo, kemm hu l-prezz tad-diesel u tal-petrol f'Malta u anke fiż-żona euro? Grazzi ħafna tal-mistoqsija tiegħek. Jiena illi meta inti tkun qed tistaqsi mistoqsija bħal di f'każ fejn għandna jien ngħidlek kriżi nazzjonali. Għax hawnhekk qed tindirizzaw konferenza dwar l-enerġija u naħseb importanti illi kollok sitwazzjoni ta' kriżi nazzjonali u nsaqsu mistoqsijiet bħal dawn. Naħseb illi wieħed jara illi jekk hux ħajkonna enerġija erba' xhur oħra huwa wkoll ferm iżjed importanti. Ma tafx jiġifieri. Noħodha li ma tafx jiġifieri il-prezz tal-petrol u tad-diesel. Iżda għall-Partit Nazzjonalista jidher ċar li mhuwiex laqal politiku f'tali deċiżjoni nazzjonali li żjed importanti. Dan anke bil-maqlub ta' pajjiżi oħrajn, id-deċiżjoni tal-Gvern iffrankat lil familji u lin-negozji lokali minn kull piż esaġerat in kwistjoni li ġew imposti mill-kriżijiet internazzjonali mill-aħħar snin sal-lum.